Minn uffiċċju żgħir fil-Mosta għal ċentru ikbar fil-Life Sciences Park. Nhar il-ħamis filgħodu l-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura l-uffiċini l-ġodda tal-kumpanija AAT Research, kumpanija li tirriċerka u toħloq prodotti biex tgħin tfal bl-awtiżmu, prodotti li attiraw interess internazzjonali, tant li aktar riċenti bdiet riċerka fuq l-epilepsja u d-depressjoni. Id-direttur ta' AAT Research Adrian Attard-Trevisan sqar li riċerka mill-Life Sciences Park se tissaħħaħ. Il-fatt li muvjena hekk meta tina l-opportunità illi nistgħu nibnu xi ħaġa li naħseb jiena bħalissa Malta qatt ma nixtiequ li nibdew naraw madwarna. Ġifieri aħna tipo nimuvjena hekk għandna post fejn nistgħu fil-verità nagħmlu riċerka kif suppost. Għandna partnerships internazzjonali, so l-im tagħna li muvjena hekk kollox taħt saqaf wieħed huwa naħseb jiena hija ħolma għall-tim tagħna kollu li ġiet realtà llum. Ma parti minn hekk il-fatt li muvjena għandna l-faċilitajiet b'livell internazzjonali tgħinna nespandu tip ta' riċerka li nagħmlu. Fil-waqt li żar l-uffiċini l-ġodda, il-Prim Ministru Joseph Muscat elenka ħidmet il-Gvern fil-qasam ta' riċerka u innovazzjoni. 3 snin li tulhom issaħħu l-kollaborazzjonijiet fir-riċerka fost oħrajn bejn l-Università ta' Malta u Queen Mary. Kollaborazzjoni li se tkompli tissaħħaħ u dan bl-involviment ta' Godfrey Laferla mill-Fakultà tal-Mediċina. Il-Prim Ministru stqar li AAT Research hija eżempju għal kumpaniji oħra u dan għax ħidmiet żżewweġ ir-riċerka u l-manifattura, element li jista' jattira investimenti ta' manifattura lejn pajjiżna. Dak li qed jsir hawnhekk huwa hand in hand ma' ċertu żviluppi oħra qegħdin isiru fil-pajjiż, pereżempju is-sinjuri hawnhekk li qegħdin jaħdmu fir-rat ta' riċerka. Imma mbagħad il-prodott tagħhom jiġi manifatturat għaw Malta kumpanija tal-manifattura. Hemm bżonn li jkollna aktar minn dawn il-links. Ġifieri jien bħalissa jekk tgħidli this is a success story, din hija iktar minn dak il-kumpaniji li rridu, imma rridu wkoll aktar kumpaniji ta' nies li jkunu qegħdin jagħmlu assemblaġġ, li jkunu qegħdin jużaw l-skills ta' nies illi mhumiex xjentisti ma qegħdin jagħmlu xogħol ieħor għax nemmnu li dan huwa kruċjali ħafna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar it-tkabbir ekonomiku, kif dan huwa frott id-deċiżjonijiet li ttieħdu u li bidlu l-ekonomija ta' pajjiżna għal waħda vibranti u reżiljenti. Fl-isfond ta' dan is-suċċess ekonomiku, Attard-Trevisan stqar li dan hu l-aħjar perjodu biex wieħed jesplora u jespandi l-operat tiegħu. Naħseb għall-kumpaniji innovattivi bħalissa huwa li naħseb jiena l-żmien ideali biex affarijiet hekk jiġru. Dejjem tagħna aħna maħniex ibbażati f'Malta, aħna llum il-ġurnata din preżenti fil-multa pajjiżi. U naħseb hekk niem ekonomika, il-fatt li taħdem fuq prodotti innovattivi, naħseb qed dik ledġ biex timxi l qudiem ħafna f'dat tip ta' żmien li qegħdin għaddej minnu.